Aħna tħarsu lej il-futur b'ottimizmu. L ħaġa l-Mediterran tisir ħafna importanti fis-settur tagħna. Naħseb kulħadd jaf li sanki Ċipru sabu l-gass fl-Eastern Mediterranean. Aħna se niftu tielet bażi tagħna hemmhekk xahar oħra, nistudjaw bir-reqqa dak li jiġri l-Libja, nibqgħu miżurata biss, għandna bżonn niftu postijiet oħra x'il-Libja kbira, ċirkostanzi tbidlu u l-opportunitajiet qegħdin jikbru. Sqallija għandna kumpanija lesta, nafu fejn nidu mmorru, qed nistennew biss il-Gvern Taljan jerġa' jiftaħ jagħti l-permessi biex jerġa' jsir tħaffir offshore Sicily. Meta jsir da, aħna nistgħu niftu wkoll u bekk ikollna 4 bażi u nkopru b'Malta fin-nofs bħala ċentru reġjonali nkopru l-Mediterran. U l-Gvern Malti għamlu d-deċiżjonijiet biex jipoġġu l-Malta f'pożizzjoni li aħna nkunu f'pożizzjoni li fil-Libja tal-futur nkunu nistgħu nkomplu naħdmu. U dan nista' nikkonfermah li ġarax fil-meetings li għandna llum fil-Libja qed jilqgħuna ħafna aħjar milli anki kienu jilqgħuna qabel. Naħseb illi l-pjanijiet li kellna bħala pajjiż li noħorġu minn dik sitwazzjoni verament diffiċli, nipproteġu l-investiment li kellna hemmhekk u naħsbu għall-futur innexxina nagħmluha. Allura aħna ottimisti ħafna.